Is-Segretarju Parlamentari responsabbli għall-Kultura u l-Gvern Lokali, Jose Herrera, ħabbar l-aħħar dettalji ta' Imagine 18, konferenza li fiha se jiġu diskussi l-attivitajiet għal V18 meta l-Belt Valletta tkun Belt Kapitali tal-Kultura Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari Herrera ħabbar li Jason Mikallef inħater chairperson ta' V18. Fil-waqt li l-ex-chairperson David Velice fi qbil mal-Gvern se jagħti s-sem tiegħu biex ikun hemm kontinwità. Min-naħa tiegħu il-Perit Felice ħabbar li qed jaċċetta din l-offerta. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar li Imagine 18 hija mqasma fuq 3 ijiem, is-16, 17 u 18 ta' Mejju. Fis-16 ta' Mejju se ssir konferenza fit-Teatru Manuel bit-tema ta' Valletta Small City Big Dreams. Jumejn wara ssir l-Imagine 18 Expo u l-pubbliku se jkun jista' jipproponi proġetti ġodda għal programm kulturali V18. Is-Segretarju Parlamentari Herrera qal li din hija opportunità unika għal Malta biex isservi bħala vetrina għal kultura f'ambitu Ewropej. Naturalment, huwa l-akbar privileġġ għalija illi ftit ġranet oħra, ġifieri fit-18 ta' Mejju jiena se nattendi Brussell sabiex nirċievi l-onur għal pajjiżi fejn Malta formalment mhux se tibqa' aktar kandidat, Valletta u Malta mhux se jibqgħu kandidat għal dan it-titlu prestiġjuż ta' Belt Kapitali Kulturali tal-Ewropa, imma attwalment se nkunu dikjerati bħala a designate city, ġifieri li Malta attwalment se tkun rebħet formalment dan il-premju, ħanajdlu hekk, dan il-brand. Id-direttur artistiku Wayne Marshis qal li jrid jara bidla kbira fil-kultura Maltija. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet issemma wkoll sħarriġ li sar mill-Fondazzjoni Valletta 2018 li wera li 81% tal-persuni li ġew intervistati kienu jafu li Valletta se tkun Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018. Il-proġett uniku se jkun strumentali għal Malta biex juri il-wild storiku u imprezzabbli li jġib lejla ta' bosta.